Wara hija l-vapur ta' għawdex dieħel ġewwa l-port il-kbir mimli għawċin li ġew bieħġarhom biex jisimgħu l-messaġġ tal-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat f'din iċ-ċelebrazzjoni ta' poplu li se tkun qed issir ġewwa Pjazza Tritoni f'jum il-ħaddiem. Mal-wasla tal-għawċin spikka l-entużjażmu biex jitilgħu lejn Pjazza Tritoni. Fuq kollox spikkat il-ħeġġa tagħhom biex jagħtu l-appoġġ lill-Gvern li ta' spinta fir-ritmu ekonomiku li qabadżu fil-gżira ta' Tletolijiet. Le, l-lun ġejt hawnhekk biex niċċelebraw l-ewwel ta' Mejju, l-ewwel nett tal-jum il-ħaddiem, u t-tieni nett biex nuru li l-poplu Malti għawċi huwa fiduċjuż fil-Gvern li għandna, Gvern immexxi mill-Prim Ministru tagħna għaqli il-Prim Ministru Joseph Muscat. Kellna il-baħar kien tajjeb illum u ġejna biex niċċelebraw il-festa tal-ewwel ta' Mejju. X'taħseb li l-Gvern joqgħu jagħmel għall-pajjiż anke għall-gżira għawċija? Qed isir ħafna ġid għall-gżira għawċija. Jew nqos li anke forsi nżidu x-xogħol l-żgħażagħ għaliex iż-żgħażagħ tagħna sfortunatament ħafna minnhom qegħdin jitilgħu Malta biex jaħdmu. Min sigħat qabel fi Pjazza Tritoni bdew jinġabru eluf ta' nies, hemmhekk in-nies qasmu magħna pożittività li ma bħala. Kelma waħda biex nirringrazzjaw il-Prim Ministru ta' Malta għal ġejk li qed jagħmel għalina u għalulidna. Nagħtu s-sapport tagħna f'dawn iċ-ċirkostanzi li qegħdin bħalissa li li qed jippruvawhom ġol pajjiżna barra minn Malta. Ovvja x'qed mirtan u għal ġo aħna ħaddiem għall-kollha hawnhekk u għandna l-fex niċċelebraw dan il-jum. Kollha gawdejna minizjattivi li ħall-Partit Laburista tul l-istorja tiegħu importanti li nfakru illi netkellem rigward lif, sik lif, daw kollha tajomna benefikajna minnhom mill-Partit Laburista. Ovvjament jiena ħaddiem u li qed jagħmel dal-gvern għall-familji. Huwa xi ħaġa straordinarja. Bil-fors u tiġi hawnhekk għal raġuni li meta xrajt il-post il-gvern għajni biex nixtri il-post, frankali ħafna taxxi, u li l-gvern illum bħala żagħżugħ nixtieq ngħid illi vera qed jimxi tajjeb, ma jistax ikun aħjar.